Jakira Demikoli Thornton, tifla ta' 14-il sena li tagħmel użu minn siġġu tar-roti, issa għandha l-opportunità li tieħu gost ma' sħaba u tħossha inkluża meta tmur dawra sal-bandli. Fil-ġnien tfal irraħal fl-imqabba li diġà huwa mgħammar b'tamir sportiv li minnu jista' jibbenefika kulħadd, issa b'investiment ta' 5,000 euro ġiet installata bandla aċċessibbli għal tfal li għandhom diżabilità u li jagħmlu użu minn siġġu tar-roti. Il-Kunsill Lokali tal-Imqabba ingħata fondi mill-iskema Ozziet fil-Komunità Libertà li tgħix biex din il-bandla magħmra b'rampa apposta tagħmilha iktar faċli biex it-tfal jitilgħu jitbandlu. Jakira żanżnet din il-bandla u għavolja ma setax tesprimi l-ferħ tagħha bi klima mill-espressjoni ta' wiċċa derċar kemm din il-bandla tfisser għaliha. Is-Sindku tal-Imqabba Grace Mary Zerafa esprimit il-ferħ tagħha għal dan il-proġett u stiednet lil dawk il-ġenituri kollha li jixtiequ jġibu tfal tagħhom f'dan il-ġnien biex jiġu u jgawdu ftit ħin ma' wliedhom. Kunsill Lokali ħal inizjattiva sabiex applika u kiseb fondi sabiex tiġi installata bandla għal persuni b'disabilità li anke l-ewwel waħda tax-xorta tagħha fil-madwar fl-irħula tagħna. Minħeġġeġ biex anke nies li mhumiex residenti hawnhekk fl-Imqabba jiġu u jagħmlu użu minn din il-bandla li żgur se tkun ta' użu tajjeb għal uliedhom. Il-Ministru responsabbli mill-inklużjoni Giulia Farrugia Portelli qalet li dan huwa mod tanġibbli kif l-irħula Maltin u Għawġin qegħdin jaġġustaw biex jagħmlu l-lokalità tagħhom aktar inklusiva u aktar aċċessibbli.